Is-sibt wara nofsinhar b'8 voti kontra wieħed, il-ġurati ma sabux ħati lil Joseph Scicluna li pprova joqtol lil Mark Farrugia ta' 43 sena. Il-każ imur lura għal 31 Ottubru tal-2018 kmini filgħodu meta nqala argument bejn iż-żewġ irġiel fl-inħawi ta' San Ġagbu Feliqi f'Ħaddingli. Farrugia kien spiċċa fil-periklu li tlef ħajtu wara li allegatament intlaqat minn tir tarma tan-nar. Il-ġurati ħadu din id-deċiżjoni wara 5 sigħat ta' deliberazzjoni. Waqt li Mark Farrugia qal li kien Joseph Scicluna li attakkah l-ewwel, l-akkużat sostna li l-allegat vittma ippuntalu senterleħ. Id-9 ġurati emnu il-verżjoni ta' Scicluna li aġixxa biex jiddefendi lilu nnifsu. Dan il-ġuri beda jinstema' nhar it-tnejn li għadda quddiem il-Maġistrat Consuelo Sherry Herrera. Nall-4 wara nofsinhar ukoll sar l-aċċess fuq il-post fejn kien hemm preżenti kemm Joseph Scicluna u Mark Farrugia u anke id-9 ġurati. Il-prosekuzzjoni tmexxiet mill-avukati Kevin Valletta u Kayli Bonnet f'isem l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali. Għall-akkużat deru l-avukati Arthur Azzopardi u Jacob Magri, waqt li l-avukat Sean Zammit der bħala parte ċivile.